Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura uffiċini ġodda tal-Kumpanija Maltija bejn Malta li hija bbażata f'SHANGAI. Waqt iż-żjara tiegħu fiċ-Ċina l-Prim Ministru Joseph Muscat żar il-bini tal-kumpanija li tiffaċilita l-kummerċ bejn kumpaniji Maltin u dawk Ċiniżi. Il-Kumpanija bejn Malta toffri għajnuna lil kumpaniji Maltin li jridu jinvestu fiċ-Ċina u kumpaniji Ċiniżi li jridu jinvestu f'Malta billi toffri konsulenzi, tidentifika msieħba kummerċjali u anke tidħol ta' interlokatur sabiex issolvi sfidi li jistgħu jinqalgħu bejn il-partijiet. Waqt l-istess laqgħa kien hemm preżenti intrapriżi Ċiniżi li għandhom ħsieb li jinvestu f'pajjiżna, fosthom kumpanija ta' drones li flimkien ma' msieħba Maltin diġà tefet applikazzjoni ma' Malta Enterprise u anke kumpanija li tipprovdi prodotti ta' żbuħija magħmula mill-ħxejjex aromatiċi Ċiniżi li trid tuża lil Malta biex tiċċertifika prodotti tagħha għall-Ewropa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat wera s-sodisfazzjon tiegħu għal dak li din il-kumpanija wettqet lil minn xtutna u taħar li Sur Noel Gawċi is-sit tax-xogħol tajjeb li jwettaq biex jippromovi lil pajjiżna. Dr. Muscat wera d-disponibilità tal-pajjiż sabiex ikun promoss aktar investiment f'pajjiżna anke billi fost l-oħrajn ikun hemm l-għajnuna mill-Malta Enterprise.